Ftit tal-ġimgħat biss il-bot mill-elezzjoni ġenerali li ġejja, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgħid li bit-teknoloġija proposta mill-kumpanija Sargas, il-kontijiet tad-dawl jistgħu jorħsu fi kliemu mill-lejl għan-nar. Wara li fl-aħħar 5 snin injora l-proposta ta' Sargas u minflok daħħallu la kontijiet tad-dawl u l-ilma li pajjiżna qatt kellu, il-ħadd filgħodu f'San Ġwan Lorenz Gonzi għalli skont studju tal-KPMG, kumpanija mqabbda mill-Gvern innifsu, il-proposta ta' Sargas tagħmel sens. Xorta bdejt ngħid imma il-prezz fl-aħħar x'joħroġ u r-riżultat ta' dan kollu x'ikun. Allura ddeċidejna għax laqal hekk jitlob illi nitolbu studju tekniku fuqhom daw tagħna l-KPMG biex jagħmlulna l-istudju għall-mument fuq in-numri. In-numri jagħmlu sens jew ma jagħmlux sens. U l-KPMG għamlitilna dal-istudju u tatna x'nifhmu illi jisma' ta' min wieħed ikompli jistudja iktar fil-fond. Lorenz Gonzi ammetta wkoll li waqt laqa li huwa stess kellu ma' Sargas meta qam il-punt tal-emissjonijiet mill-impjant tagħhom, din il-kumpanija spjegat kif jeżisti apparat apposta li jaqbad dawn l-emissjonijiet li eventwalment jistgħu jintużaw fil-bjar taż-żejt. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern iżda jrid aktar studji dwar il-proposta ta' Sargas. Fil-laqa tal-ħadd saru mistoqsijiet minn numru ta' żgħażagħ li fil-maġġoranza tagħhom iffukaw fuq l-isports. Madankollu f'sija sieħa u minkejja li preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clyde Puli, Lorenz Gonzi ma semma mkien il-proġett tal-White Rocks li suppost kellu jsir b'investiment ta' 200 miljun euro u joħloq 800 impjieg. L-avukat Mark Fenegvella, attivist nazzjonalista, għamel referenza l kumpanija Brażiljana Oderbrecht mingħajr ma semmija b'isima. Minkejja li kien il-Prim Ministru li wieħed li din il-kumpanija kienet ser iġġib il-headquarters tagħha f'pajjiżna, Mark Fenegvella qal li l-Partit Laburista qed jaqbad ma' affarijiet trivjali meta jsemmi din il-kumpanija. Bit-trivjalità tal-Labour Party fil-qasam tax-xogħol. Iġbir minflok hawnhekk fil-pajjiż nitkellmu fuq kif ħanġibu aktar xogħol, kif ħanżommu lill-firms tagħna lill-kumpaniji tagħna aktar kompetittivi. Naqbdu ma' kumpanija waħda. Fir-risposta tiegħu Lorenz Gonzi imkien ma tkellem dwar il-kumpanija Brażiljana.